Eżis ħuti, min jista' jifhem il-ferħ li ġarbu Marija u Giuseppe meta sabu mill-ġdejt lit-tifel tagħhom, lil Ġesu. X'konsolazzjoni fawret lil qalbhom meta wara żmien ta' separazzjoni il-familja ta' Nażaret għamlet rikonċiljazzjoni. Meta Marija tgħid li jej u Giuseppe feċċew f'qalbhom maqsuma, hija qed tfisser mhux biss kemm switilhom il-firda, imma tgħid ukoll kemm ġabitilhom serħan il-moħħ u serenità tal-qalb, ir-rikonċiljazzjoni. Jiġifieri il-fatt illi reġgħu ingħaqdu flimkien bħala familja. Bħal familja ta' Giuseppe il-Mastrudaxxa li kull sena kienet tagħmel pellegrinaġġ lejn it-Tempju ta' Ġerusalemm, illum aħna ġejna f'dan is-santwarju nazzjonali tal-Madonna ta' Pim biex niċċelebraw il-ġublew tal-familja. Bħal familja ta' Nażaret, kważi kull familja għandha xi barxa fl-istonku tagħha. Diversi huma dawk li bħal Marija u Giuseppe għandhom qalbhom maqsum. Għaliex matul il-pellegrinaġġ tal-ħajja miż-żewġa u tal-ħajja tal-familja setgħu tilfu xi ħaġa għażiża wisq għalihom. L-esperjenza tiegħi u tagħkom tallimna illi hemm leġġjun ta' raġunijiet li jekk ma noqogħdux attenti jistgħu imermru l-għaqda u l-unità tal-familji tagħna. Insemmi ftit eżempji. Uħud setgħu għaddew minn burraxka affettiva tal-imħabba li taffettwa serjament ir-relazzjonijiet ta' bejniethom. Oħrajn setgħu infnew waqt maltempata ekonomika. Oħrajn jolqothom il-mard. Partikolarment il-mard kroniku jew persuna b'diżabilità. Oħrajn minħabba raġunijiet ta' patrimonju, minħabba l-wirt tal-familja. ċerti għadiet bħal dawn ikunu tant gravi li l-membri tal-familja mhux biss jitilfu lil xi ħadd jew xi ħaġa għażiża għalihom, imma il-familja kollha tmur il-baħar għax jitilfu it-tifsira vera taż-żwieġ u tal-familja. Emnuni, kemm nixtieq li llum f'dan il-ġublew tal-ħnina għall-familja nagħmlu talba għalenija lill-Alla kullu ħnina biex matul din is-sena imqazza ħafna familji li għandhom
qalbhom imtertqa jersqu lejn dan is-santwarju f'riġlejn il-Madonna ta' Pinu u jħossu il-faraġġ tar-rikonċiljazzjoni. U hekk kif ġralhom Marija u Ġuseppi fit-Tempju, huma wkoll, intom ukoll, aħna wkoll nimtlew bil-ferħ. Itolbu miegħi illejla bl-interċessjoni tal-Madonna, Om tiegħu u Om tagħna, biex ikkisser il-vażett tal-balzmu tal-ħnina u jferrew fuq il-ġrieħi tal-familji tagħna. Konvinti li Alla għandu qawwa li jfejja il-feriti kollha, anke dawk antiki li llum forsi bdew jintnu u jarmu rieħa ta' taħsejn. Huwa interessanti li Marija u Ġuseppi ma tilfux li t-tifel tagħhom fis-suq imma tilfuh fit-tempju. Ikolli ngħid li l-għaqda tagħhom ixxaqqet għax ħarġu minn bieb żbaljat. Kienu għadu ma femux li Ġesu huwa l-bieb veru tat-Tempju. Ir-rikonċiljazzjoni tal-familja ta' Nażaret seħħet meta qudiemhom Ġesu jikxef minnu tas-sew li hu l-iben tal-Missieħ. Ma tafux li jien għandi nkun fil-ħwejjeġ ta' missieri għallilhom. Ġesu ħbib tiegħi mhux biss qed jurihom l-identità tiegħu imma ifissrilhom li ir-relazzjonijiet ta' bejniethom il-bnedmin anke dawk naturali bħal fil-każ tar-rabtiet tal-familja dawn jieħdu it-tifsira propja tagħhom jekk qabel xejn aħna ikollna relazzjoni ma' Alla. Fimtuni? Ir-relazzjonijiet ta' bejnietna anke l-iktar anke dawk tad-den tal-laħam tal-familja jieħdu t-tifsira tagħhom jekk aħna relazzjoni ma' Alla. B'din it-tweġiba Ġesu qed juri ħniena ma' Marija u Ġuseppi u magħna. F'dan id-diskors infatti Ġesu qiegħed jgħinna nifhmu li aħna niġu minn xulxejn jekk qabel xejn niġu minn Alla. Ir-rabta tagħna ma' Alla tagħti tifsira ir-rabtiet familjari tagħna. Jekk nemmnu f'Alla, kollox joqgħod f'postu. Ir-rikonċiljazzjoni ma' Alla għandha bħala effett ir-rikonċiljazzjoni ta' bejnietna. U għalhekk li xtaqt li niddedikaw dan il-bieb qaddejs li għadna kemm ftaħna bħala il-bieb tal-miżerikordja għall-familja. Konvint li kif il-ġerħat ta' Marija u Ġuseppi għalqu meta sabu li Ġesu kien il-bieb tal-ħajja, hekk ukoll Ġesu misjuq mill-ħniena huwa lest li jinfaxxa il-feriti uħud minnhom fondi u wisgħin li qegħdin jiżvinaw il-familji tagħna. Għalhekk nagħmel sejħa minn qalbi lilkom
familji biex matul din is-sena tal-grazzja tiġu f'din id-dar tal-Madonna ta' Pino li fi kliem il-Papa Addejs Ġwanni Pawlu it-tieni jiena llum il-bist mitra tiegħu qatt ma lbistha imma rrid nilbisha apposta illum biex anke insejjaħ l-interċessjoni ta' San Ġwanni Pawlu it-tieni fuqna. Dan Ġwanni Pawlu it-tieni kien qal li l-Madonna ta' Pino il-patruna tal-familji insara ta' Malta u Għawdex. U l-Papa Benedetto 16 meta kien fuq il-Fossos tal-Furjana quddiem ġbija mirakoluża tal-Madonna ta' Pino għalilna sejħula sultana tal-familja. Sejħula sultana tal-familja. Ejjew minn f'dan is-santwarju nidħlu minn dan il-bib Addejs li huwa simbolu ta' Ġesu Kristu, il-bib ta' sew. Il-familja li għandha lil Ġesu l-antiporta ta' ħajjita kapaċi tagħti toma imġedda u ġdida lir-rabtiet tal-familja. Hawnhekk nixtieq nwadħaj lil Alla bejn u eżemplari u b'saħħithom li għandna fid-djoċesi tagħna li tassew fl-erba' ħitan ta' djarhom tinxtam il-fwieħa tal-imħabba u tal-qdusija mingħajr ma tagħmel storbju. Grazzi. Grazzi mill-qalb eżies miż-żewġejn għall-fedeltà tagħkom, għall-eżempju, għad-dedikazzjoni tagħkom, għall-kuraġġ li bih taffrontaw l-isfidi tal-ħajja ta' kuljum, għal mod kif tippruvaw tlaħqu ma' kollox bir-ritmu maġġel tal-ħajja issibu ħin biex tisimgħu il-kelma t'Alla u biex tresqu lil uliedkom lejn Krist. Ma tafux kemm dan huwa ta' konsolazzjoni kbira għalija u għal ħut is-saċerdoti. Grazzi lil dawk il-familji li jiftħu il-bieb ta' qalbhom u ta' djarhom għal membri anzjani u għal dawk it-tfal nieqsa mill-lozza tal-familja. Għandi kelma ta' gratitudni lejn dawk il-familji li frott il-ġenerozità kbira tagħkom tadottaw jew tagħmlu il-fostering. Nistedinkom, ejjew idħlu minn dan il-bieb ħalli l-imbejt tal-imħabba vera ma jonqoskom qatt minn qlubkom u tibqgħu tibnu ir-rabta tagħkom fuq il-blata li huwa Ġesu Kristu. Biss dan il-ferħ tal-ħnina ta' Alla huwa għal ftejt jew għal kulħadd. Dan il-ferħ tal-ħnina ta' Alla u għal kull familja. Għal kull familja. U mill-fond ta' qalbi il-lejla toħroġ sejħa partikolari lil min? Lilkom eżies arajjes illi tistgħu qegħdin teqtew qalbkom miżwieġ kif ukoll lil dawk li għandhom xewqa li jiffurmaw familja imma għal xi raġuni jew oħra xewqiethom għadha mhijiex mitmuma. Insejjaħ lil dawk li għandhom ulied barra iż-żwieġ
lil dawk il-miżżewġejn li jħossu li ħajjithom mhix sħiħa għax m'għandhomx ulied. Lil dawk il-ġenituri illi xi kultant jejjew iġorru l-pejs tqejl tat-trobbija u l-edukazzjoni ta' wliedhom. Lil dawk il-missirijiet u ommijiet li huma imħasba għax uliedhom dbedu mill-Knisja u forsi wkoll minn Alla. Lil dawk il-miżżewġejn li l-imħabba tagħhom birdet u għalkemm miż-żewġejn qed jgħixu bħal aħwa. Lil dawk il-miżżewġejn li kellhom jisseparaw u forsi wkoll huma mismuta bid-divorzju. Lil dawk il-koppji imweġġa minħabba l-infedeltà min-naħa ta' żwieġhom jew marthom. Lil dawk li jgħixu flimkien imma mhumiex miż-żewġejn. Lil dawk li kienu miż-żewġa u llum qed jgħixu fit-tieni relazzjoni. Lil dawk il-familji fejn hemm il-vjolenza fid-dar. Lil dawk il-familji fejn il-membri huma miġġielda minħabba għejra, xi azzjoni ħażina, xi kelma qiebsa li ntqalet ma nafx meta. Minħabba nuqqas ta' ftehim, għax kien hemm il-preferenzi fil-familja, inġustizzja fil-familja. Kien hemm tqassim inġust tal-eredità, dan kullu ma' kawżi ta' firdiet ħbib tiegħi. Lil dawk il-familji fejn hemm rabja antika, fejn hemm is-sufferin, fejn hemm il-preġudizzji, fejn hemm il-memorja marida. U għalhekk l-ulied ma jibqgħux imorru għand ommhom u l-ġenituri ma jibqgħux imorru għand uliedhom u l-aħwa kontra aħwa. Lil dawk il-familji li id-dem tagħhom sar sen. Bil-Malti ngħidu d-dem qatt ma sar sen. Imma l-lejla tinsellem u nagħmel appell lil dawk il-familji li d-dem tagħhom verament sar sen. Tant li jkun hemm min saħansitra jaqla il-mejtejn mill-oqbra għax il-mibeda tant tkun kbira li lanqas il-mewt ma ġibna ftana. Lil dawk il-familji magħfusa mill-morsa tal-faqar, min nuqqas ta' xogħol, mikula bid-djun. Lil dawk il-familji li jinsabu miġruħa għax għandhom lil xi ħadd mill-membri tagħhom il-ħabs. Lil dawk il-familji milquta mill-mard, speċjalment iċ-ċkejknejn. Lil dawk il-familji maħsuda, imnikta mill-mewt bikrija għall-arrieda ta' persuna għażiża. Lil-romul li jisfaw wiħidhom u jħossu fuqhom il-pejs tas-solitudni. Fuq kollox, lil dawk illi għaliex qegħdin jgħixu f'xi forma ta' relazzjoni ta' mħabba differenti miż-żwieġ nisrani huma mċaħdin mill-għodot tal-ħniena ta' Alla. Eżies familji tal-laba tal-miżerikordja. Dan il-bieb illum ftaħnieh għalikom biex f'din is-sena tal-ġublew tkunu tistgħu idduqu il-benna tat-tjubija ta' Alla
li deret fi Kristu f'Dej. Naf li qudiemna hemm diversi bibien wisgħin miftuħin minn fejn nistgħu ngħaddu. Imma l-bib tagħna wieħed hu Ġesu Kristu. Għalhekk nixtieqkom tiġu hawn possibilment bħala familja biex f'dan is-santwarju tagħha il-Verġni Marija turina lil bina Ġesu, il-wiċċ tal-ħniena tal-Missier, u twassalna biex inħallu lil bina jannaqna miegħu. Jannaqna miegħu, speċjalment fis-sagrament tar-rikonċiljazzjoni u fid-dialogu mas-saċerdoti illi huma preżenti f'dan is-santwarju ħalli jisemgħuna, jgħinuna. U hekk inħallu l-Vanġelu tal-ħniena idawwal is-sitwazzjonijiet imperfetti tagħna u nagħmlu pass il-qudiem fil-mixja gradwali tal-konverżjoni tagħna. Jien ukoll, jien tal-lab tal-miżerikordja matul dan il-ġublew tal-ħniena ser nitlob għalikom biex bħal familja ta' Nazzaret tmorru lura lejn djarkom rikonċiljati. Ferħanin għax tkunu sibtu mill-ġdejt dak illi tkunu tliftu. Ikun infaħħar Ġesu Kristu.